Il-perit tal-Gvern Tony Bezzina jaħdem fil-Ministeru ta' George Pullicino huwa kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Ftit tal-ġimgħat ilu l-perit Bezzina qabbad ħaddiema tal-Gvern li jaqgħu taħtu biex jagħmlu xogħol ta' tisbieħ fuq il-każin nazzjonalista ta' Żurieq fejn huwa innifsu jokkupa il-kariga ta' President. Ftit jiem wara li din l-istorja ħarġet fil-pubbliku, Tony Bezzina prepara dikjarazzjoni u talab lil ħaddiema tiegħu biex jiffirmawha u jgħid li x-xogħol sar fil-ħin liberu tagħhom u mhux waqt il-ħin tax-xogħol mal-Gvern. Il-Gazzetta kulħadd żvelati li l-perit Bezzina ħal ħaddiema waqt il-ħin tax-xogħol għand notar f'Belt is-Sebħ biex din minn barra dikjarazzjoni jagħmlu wkoll forma ta' affidavit. Inkjesta interna li għamel il-Ministeru tar-Riżorsi illi baqgħet mhux ippubblikata sal-lum ikkonkludiet li l-ħaddiema m'għamlu xejn ħażin għaliex għandhom l-inċentiv li jitilqu qabel mix-xogħol ġara darba jilħqu l-ammont ta' xogħol mitlub minnhom. Madankollu fatti ġodda li kienu żvelati juru illi sabiex imorru l-każin nazzjonalista ta' Żurieq, il-ħaddiema tal-Gvern telqu mix-xogħol għal ħabta ta' nofsinhar bil-van tal-Gvern u dan fuq ordni tal-formen tagħhom l-eks kunsillier nazzjonalista Joseph Borda li huwa qrib ħafna tal-perit Tony Bezzina. Fl-aħħar sigħat il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat tkellem dwar dan il-każ fejn qal illi d-dikjarazzjoni li l-perit Tony Bezzina ġiegħ li l-ħaddiema jiffirmaw ma kienx veritiera u talab investigazzjoni mill-Pulizija. Dikjarazzjoni mhux veritiera biex kollox jistaħba taħt it-tapit. Dan l-uċuħ ġodda ta' Gonzi PN u nittama li l-Pulizija tkun qed tinvestiga dan il-każ ċar ħafna ta' kif ma jsirux l-affarijiet. Il-Partit Nazzjonalista qed jimbotta b'kull mezz lil perit Tony Bezzina bħala l-kandidat tiegħu fuq il-5 distret li huwa lejali lejn Lawrence Gozzi.